Ġie inawgurat l-ewwel dipartiment tal-X-Ray ġdid fir-residenza San Vincenz de Paul b'investiment ta' aktar minn €1,500,000. Dan id-Dipartiment Diġitali tal-X-Ray li huwa mammar faċilitajiet mill-aktar moderni se jkun disponibbli mhux biss għal residenti iżda wkoll għall anzjani oħra. Il-makni huma magħmla bl-aħjar teknoloġija b'emissjonijiet aktar baxxi ta' radjazzjoni u kompletament diġitali u jiffaċilitaw ix-xogħol għar-radjoloġisti. Waqt l-inaugurazzjoni tal-Dipartiment, il-Kap Eżekuttiv tal-Residenza tal-Anzjani, Dr. Josien Kutajjar, spjegat li dan huwa pass ieħor biex is-San Vincenz de Paul jiġi stabbilit bħala ċentru ta' eċċellenza fil-kura tal-anzjani. Jistgħu jiġu investigati u kurati b'mod immedjat. Barra minn hekk se nagħtu dil-faċilità bħala għodda lil professjonisti li minnha jkun tista' ssir ukoll riċerka fis-settur tal-kura tal-anzjani. Il-Missru l-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia għal it-taqsima moderna ta' radjoloġija hija kruċjali biex timprovi l-mediċina preventiva, tidentifika dijanjosi sa minn kmieni u toffri aċċessibilità għal residenzi tagħha kif ukoll għall-anzjani. Siru l-investigazzjonijiet kollha neċessarji fejn ikun hemm is-sapport kollu għal dawk il-persuni kemm illi qegħdin residenti hawnhekk kif ukoll li huma residenti fid-djar tal-anzjani kollha tal-gvern, tal-knisja u tal-privat u eventwalment iridu nestendu s-servizzi tagħna għall-anzjani li qegħdin fil-komunità.